Marte Sportelli u Teris Komodini Kakija organizzaw konferenza tal-aħbarijiet dwar it-trasport pubbliku. Fetħu b'serje ta' attakki indirizzati lill-Gvern għaliex nieda white paper għad-diskussjoni dwar il-problema ta' traffiku fil-Gżejjer Maltin. Għandna Gvern illi huwa jiena ngħid jieħu il-first prize għal sporadic proposals u jiena ngħid non-sensical decisions. Gvern illi jidher illi mhux kapaċi jindirizza din il-problema. Iżda mbagħad Marte Sportelli sabet proposta fil-white paper imnesqa mill-Gvern li temmen li hi tajba, għax tajba qalet li hija mertu tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien ippropona illi it-trasport illi wieħed għandu jistudja il-possibilità illi trasport għall-istudenti jingħata b'xejn. Meta staqsejna għaliex fi kwart ta' seklu l-Partit Nazzjonalista ma ħax azzjoni dwar din l-idea li qed tgħid li ħareġ biha wieġbet hekk. Jekk kien proposta daqshekk tajba kif ġustament qed tgħid, għalfejn ma twettqitx. Jiena naħseb illi hija realtà illi qed jara kulħadd. Teris Komodini Kakija mettiet li sissa l-Oppożizzjoni għadha ma bdietx issawwar pjan konkret li jindirizza it-traffiku fit-toroq. L-Oppożizzjoni se tkun qed tressaq il-proposti tagħha fil-white paper li nieda l-Gvern dwar it-trasport fil-għodu. Kif dejjem tagħmel qabel ma tifformula il-konklużjonijiet tagħha u l-proposti tagħha tkun trid tistaqsi wkoll u tiltaqa' mal-stakeholders. Marte Sportelli wkoll talbitna nistennew ftit oħra. Għalfejn taħseb li żied it-traffiku? Jiena ngħidlek ejja nistennew ftit oħra. Bekk għal darb'oħra konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista b'ħafna kritika intemmet mingħajr proposti.